Il-President tal-Kunsill Amministrattiv id-deputat Nazzjonalista Carm Mifsud Bonnici fetaħ attakk fuq il-fazzjoni tal-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil u akkużhom bi proċess sistematiku ta' aħbarijiet folots fil-konfront tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delia. F'sensiela ta' botti fuq il-profil tiegħu ta' Facebook, Mifsud Bonnici tkellem dwar il-qagħda fil-Partit Nazzjonalista u ddefenda lil-Kap Nazzjonalista Adrian Delia. Xhur qabel il-ħatra tiegħu fit-tmun tal-Partit Nazzjonalista, Delia spiċċa fil-qalba tal-Allegazzjonijiet gravi li għamlet dwaru l-blogger Daphne Caruana Galizia. Fost oħrajn hija akkużatu li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni. Carm Mifsud Bonnici, deputat ewlieni fil-fazzjoni ta' Delia, qal li smajna diversi allegazzjonijiet. F'mumenti ma kienx tgħaddi ġimgħa li ma kienx tiġi vvintata xi storja ġdida. Kien hemm proċess sistematiku ta' fake news li bih daħlet żerriegħa f'ras uħud. Il-kummenti ta' Mifsud Bonnici komplu jiġdu l-inkwiet u l-ġlied li għadu fih il-Partit Nazzjonalista. Sentej u 4 xhur mindu Delia ħadd tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Osservaturi politiċi baqgħu jsostnu li Delia ma rnexxilux jaqgħad il-partit u l-fazzjoni ta' Simon Busuttil ma temminx li Delia huwa kredibbli biex imexxi l-Partit Nazzjonalista. Dan għax għandu fuq rasu allegazzjonijiet gravi ta' ħasil ta' flus li dwarhom Delia baqgħet ma talab inkjesta sabiex inaddaf ismu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.